Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVN. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Martin. San Martin twieled fil-Pannonja llum l-Ungerija fis-sena 316, kellu ġenituri pagani, fil-fatt tammet iktar ta' 18-il sena. Kien soldat, imma mbagħad meta ħareġ mill-eżerċitu iddedika ruħu għat-twaqqif anki ta' monasteru taħt it-tmexxija ta' San Ilarju ta' Poitiers, u mbagħad iktar il-qudiem ġie ordinat saċerdot u sar isqof ta' Tours fi Franza. Kien raj tas-sew li ħsieb in-nies, wassilhom il-kelma, fl-istess waqt jaħdem mal-formazzjoni tal-saċerdoti u anki għal-bini ta' monasteri u baqa magħruf speċjalment għall-għajnuna tiegħu għall-foqra. Aħna għandna tradizzjoni f'Malta tal-Borża ta' San Martin li marbuta miegħu propju għalhekk għaliex hija għotja li nagħtu u tfakkarna fil-karità kbira li kien jagħmel San Martin. Fil-fatt isu anki ġbija tiegħu hija ta' meta kien soldat, dik l-istorja kien għaddej bħala soldat ra wieħed fil-bżonn, wieħed fqir u kienet il-kesħa u qasam nofs il-mantel tiegħu biex jattijulu ħalli hu jista' jistkenn mill-kesħa. U s-soldati l-oħra bdew jiddieħku bih, ma bil-lejl Ġesu semgħu jgħidlu dak li għamilt ma' xwejjaħ għamiltu miegħi. U propju llum niftakru f'din l-esperjenza sabiħa ta' San Martin tal-ħajja tiegħu u x-xhieda sabiħa li tal-karità u ta' għajnuna lil dawk li huma fil-bżonn. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa ħuti u narfu ħtiedna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawn ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla l-Isqof San Martin f'ħajtu u f'mewtu faħħar il-kobor tiegħek. Ġeddet fi qlubna l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek biex l-ħajja lanqas il-mewt ma jaslu biex jifirduna minn imħabtek. Bibni Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Ġwann Apostlu. Sinjura, ħassejt ferħ kbir li sibt il xi wħud minn uliedek mixja fil-verità kif ikkmandana nagħmlu l-missier. U issa, Sinjura, nitolbok li nħobbu l-xulxin. Dan li qiegħed niktiblek mhuwiex xi kmandament ġdid, għax ilu għandna sa mill-bidu. L-imħabba hija din li nimxu skont il-kmandamenti tiegħu
U dan il-kmandament kif smajtu sa mill-bidu huwa li timxu fl-imħabba. Għax ħarġu fid-dinja ħafna qarrieqa, nies li ma jridux jistqarru li Ġesu Kristu ġie fil-ġisem. Dawn huma l-qarrieqa u l-Antikrist. Ħarsu rwieħkom li ma tmarrux titilfu dak li għalih ħdimtu, imma li tieħdu ħlas sħiħ. Jekk xi ħadd jaqbes il-barra u ma jibqax fit-tagħlim ta' Kristu, dan m'għandux lil Alla fih. Imma min jibqa' fit-tagħlim għandu l-missier u liben fih. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. ħenjin dawk li triqtom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. ħenjin dawk li ħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. B'qalbi kollha jiena nfittxek, tħallinix nitbiet mill-kmandamenti tiegħek, jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik. Flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Kun twajjab mal-qaddej tiegħek, għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek. Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Għaw qalbkom u erfqu raskom għax il-fidwa ta'kom fil-qrib. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu bħalma ġara fi żmien Noè, hekk ukoll jiġri fi żmien bejn il-bniedem. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu sa dakinhar li Noè daħal fl-arka. Imbagħad ġie d-dilluvju u qeredhom il-koll. L-istess bħalma ġara fi żmien Lot. Kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibjaw, iħawlu, jibnu. Imma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma, Alla bagħat ċita ta' nar u kubrit mis-sema u qeredhom il-koll. Hekk ikun il-jum li fih jidher bejn il-bniedem. F'dak il-jum min ikun fuq il-bejt li jkollu ħwejġu ġewwa fid-dar, iqis li ma jinżilx joħodhom. Hekk ukoll min ikun fir-raba, iqis li ma jerġax lura. Ftakru fil-mara ta' Lot. Min ifittex isalva ħajtu jitlifa, iżda min jitlifa jsalva. Ngħidilkom li f'dak il-lejl tnejn ikunu f'sodda waħda u wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jitħnu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Qalulu fejn mulej u weġibhom fejn ikun hemm il-ġisem mejjed hemm l-isqra jinġabru. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu. Dan hu il-kliem li bih Ġesu jiddeskrivi il-ħajja tan-nies fi żmien Noè. Meta Noè daħal fl-arka biex jeħles mid-dilluvju li fil-fatt ġab qerda sħiħa. U bi kliem jixbħu, Ġesu jfisser ukoll dak li ġara fi żmien Lot, meta Lot ħareġ minn Sodoma. Jgħid Ġesu kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibjaw, iħawlu, jibnu. Ġesu qed isemmi affarijiet tal-ħajja ordinarja u li jolqotna hu li mhux qed isemmi affarijiet ħażiena, mhux qed jgħid Ġesu kienu jieklu, jiffangaw u ma jagħtux każ min għandu bżonn, min m'għandux ikel.
jew inkella kienu jixorbu u jkunu dejjem fis-sakra. Jew inkella kienu ibbijaw u jqarqu fil-beħ. Jew kienu jibnu u jaqirdu l-ambjent. Mhux fuq hekk qed jitkellem Ġesu. U laqas qed jitkellem fuq affarijiet ħżiena minnhom infushom, ma jgħidx Ġesu li dawn in-nies kienu jisirqu, kienu joqtlu, kienu jivvendikaw ruħhom, kienu jagħmlu ħsara l ħadd ieħor, kienu jitkellmu ħażin. Ma jsemmix hekk Ġesu. Isemmi il-ħajja ordinarja ta' dawn in-nies. Allura x'inhu l-messaġġ importanti li jagħtina fl-Evanġelju llum? Qed jgħid Ġesu li aħna rridu noqogħdu attenti. U attenti li ma nittieħdux tant mill-ħajja ta' kuljum, mill-ħajja maġla tagħna, minn ħaġa l-oħra, li jiġrilna li ma nagħtux każ dak li hu l-iktar importanti. Ma nagħtux każ ta' Alla u ma nagħtux każ tal-valuri l-iktar importanti fil-ħajja li huwa għallimna. Jista' jiġrilna dan u fuq hekk qed jgħid Ġesu irridu noqogħdu attenti. Irridu noqogħdu attenti li aħna ma nittieħdux minn dak li hu ta' sewi, li hu tajjeb, imma li jista' jeħdilna tant moħħna u qalbna li nitilfu dak li hu l-iktar importanti. San Ġwan isemmi fl-ewwel qari x'inhu l-aktar importanti, jsemmi pereżempju l-imħabba. L-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn. Li tkun l-imħabba li tmexxina f'dak li nagħmlu. U meta ngħixu hekk allura nistgħu nagħmlu dawn l-affarijiet li jsemmi Ġesu, imma nkunu qegħdin nagħtu importanza lil dak li huwa l-iktar importanti. San Pawl fil-fatt li tagħtihu l-Korintin isemmi xi ħaġa minn dan li qal Ġesu u jgħid siegħa tieklu jew tixorbu għamlu kollox għall-glorja ta' Alla. Mela dak li jrid jgħid Ġesu lilna tinsewx dak li hu l-iktar importanti fil-ħajja. Għixu l-valuri li huma l-iktar importanti fil-ħajja. U għalhekk m'għandniex naħsbu li dan il-kliem ta' Ġesu u kliem biex ibeżza. Il-fatt karatteristika sabiħa fil-kelma ta' Alla hija dejjem li meta Alla jidher lil xi ħadd jew jagħti messaġġ lil xi ħadd anke fit-Testament il-Qadim, l-ewwel kelma hija la tibżax. Alla jgħinna nelbu l-biża'. Anki Ġesu lid-dixxipli tiegħu qalilhom tibżaw xejn, il għaliex li jrid mhux li jbeżżana, imma li jridna huwa nqogħdu attenti u li nagħmlu deċiżjoni li ngħixu tassew fl-imħabba ta' Alla. Il-kelma ta' Alla dejjem tmexxina lejn din id-deċiżjoni biex ngħixu fl-imħabba ta' Alla, mhux lejn id-disperazzjoni li taqtana mill-imħabba ta' Alla. Hija deċiżjoni mhux disperazzjoni. Rridu noqogħdu attenti wkoll bħalma jsemmi San Ġwan fl-ewwel qari li huwa importanti ħafna mill-għerq. Jgħid San Ġwan ħarġu fid-dinja ħafna nies għarrieqa. Ħarsu rwieħkom li ma tmorrux titilfu dak li għalih ħdimtu. Minn dan għandna nibżgħu u noqogħdu attenti, jiġifieri li ma nħallux min iqarraq bina. Ħalli nistgħu tassew ngħixu dak li Ġesu jitlob minna u ngħixuh bl-ikbar imħabba, bl-ikbar ferħ. Jew nitolbu l-Mulej illum, nitolbuh li aħna ma ngħixux aljenati fil-ħajja tagħna, imma nagħtu tassew importanza li dak li jiġi l-ewwel, jiġifieri l-imħabba leħ u l-imħabba li l-oħrajn biex nagħmlu l-ġid l-oħrajn u nitolbuh ukoll li noqogħdu attenti minn għerq minn dak kollu li b'xi mod jew ieħor iqarraqna u ma jħallinix ngħixu fl-imħabba tiegħu.
Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ixxandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Martin magħrufa l-imħabba tiegħu lejn dawk li huma fil-bżonn, nitolbuk mulej biex aħna dejjem ngħinu lil dawk li huma f'xi bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatti mulej lejnuna tiegħek il-morda kollha nitolbu għall-morda fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna dejjem inkunu strumenti tal-paċi tiegħek u nitolbuk mod speċjali għal min għaddej minn dbatija minħabba l-vjolenza, l-mibeda, nitolbu għall-poplu tal-Ukrajina u popli oħra u nitolbuk biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem noqogħdu attenti mill-qerq minn dak li ifixkilna milli ngħixu fl-imħabba tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej biex fid-deċiżjonijiet kollha tal-ħajja tagħna dejjem ikunu ispirati mill-kultura favur il-ħajja. Il-ħajja f'kull waqt tagħha, il-ħajja mill-bidu mit-tnissil sal-mewt naturali u dejjem tkun din li tmexxina fl-għażliet u d-deċiżjonijiet tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Qaddes mulej Alla dawn l-offerti li bil-ferħ ta' qalbna qegħdin nagħmlulek illum f'ġest San Martin u għatina li permezz tagħhom nibqgħu dejjem mixja fit-triq tajba, sew fil-għena u sew fit-tiġrib. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li Knisja tiegħek fit-tefkira ta' San Martin int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' t-tamp li jagħmillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennulek linnu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierak minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' drobiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Martin u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif fis-sema jtaflat. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagrament tal-għaqda, għamel ir-rida tagħna tkun dejjem marbuta ma' tiegħek, biex kif San Martin ingħata lilek bruħu ġismu, hekk aħna jkollna l-ġieħ li nkunu tassew għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nitolbu f'dan ir-Rożarju biex fid-deċiżjonijiet tagħna nkunu dejjem ispirati mill-kultura li tħares u toss il-ħajja tal-bniedem. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalli kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista min-nar tal-infern. Hu ġenerer kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sant nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimo Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-sema jdaflar. Ħobżna ta' kuljum atina llum offrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimo Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern.
Hu ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sinjur Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina daħalniex fi tiġrib iż-żehlisna mid-deni jammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu affrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sinjur Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina daħalniex fi tiġrib iż-żehlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missienna ninti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu għatjarina daħalniex fit-tiġrib iż-żahrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għaffrinna dnubietna bħalma naħfru lil-min ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iż-żahlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina.
Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missir eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu qaddisalla, ħenna lina, Trinita qaddisa alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Ummalla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob Om għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mittama, itlob għalina, Om liżjed safja, itlob għalina, Om liżjed nadifa, itlob għalina, Om blateba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-appostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għattilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa, ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażin għalna nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fuq is-siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slimalik ħarris tal-fiddej warus tal-Verġni Marija, li kalla fdalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalna l-grazzja ħin l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, San Martin, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu
il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina blajda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.